Il-gazzetti lokali rapportaw bi prominenza l-miżuri li spikkaw fil-budget tas-sena d-dieħla u deskrivewh bħala wieħed soċjalment ġust kif propju tixet it-tema li ngħata Malta ġusta. Bititlu A Socialist Budget fuq il-faċċata tagħha, it-Times of Malta elenkat siltiet mid-diskors tal-Ministru Clyde Caruana fil-Parlament fejn fost oħrajn ikkwotatu jgħid li m'hemm l-ebda pajjiż ieħor li jen bħal u daqs Malta. Fl-istess paġna it-Times iddedikat kolonna bl-aktar miżuri li jispikkaw fosthom iż-żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa l-pensjonanti, iżida fil-Children's Allowance ta' 250 euro għal kull wilt u sussidju ta' 320 miljun euro biex il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels jinżammu stabbli. F'paġni oħra fil-gazzetta Times of Malta siltet aktar miżuri, fosthom l-inċentivi fiskali għal ħaddiema li jdumu aktar biex jirtiraw u żieda ta' 1000 euro flotja għal carers. Hawnhekk it-Times ikkategorizzat faxix differenti fis-soċjetà kif se jkunu qed jintlaqtu bħal ħaddiema u l-ġenituri u kif se jaffettwa t-titjib imħabbar f'setturi partikolari pa' trasport, is-saħħa u l-ambjent. Taħt kull sezzjoni elenkat il-miżuri differenti li kull persuna f'kull kategorija se tgawdi minnhom. Fl-editorjal tal-istess gazzetta li wkoll iddeskriva l-budget bħala wieħed soċjali, ġie notat kif il-budget ġie ppreżentat fi żmien meta l-ekonomija Maltija qed tafaċċja sfidi kbar minħabba pressjonijiet internazzjonali. F'dan il-kuntest l-editorjal faħħar lill gvern li ppreżenta budget li tefaħħarstu fuq dawk li l-aktar isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-ħajja. F'edizzjoni speċjali tal-Malta Today ukoll dedikat paġni sħaħ biex telenka l-miżuri li se jgawdu minnhom kategoriji differenti ta' nies fis-soċjetà. Waqt li notat ukoll l-impenn tal-Gvern fil-budget biex ikompli jiżviluppa spazju ħodor f'żoni urbani. Innotat ukoll id-disa żieda konsekuttiva fil-pensjonijiet li se tara li l-pensjonanti jirċievu 780 euro aktar fis-sena. Bi prominenza fuq il-faċċata tal-Independent ġie rapportat kif il-budget għas-sena d-dieħla se jwiżen lil faxxi l-aktar baxxi fis-soċjetà. Il-gazzetta semmiet l-aktar miżuri li mistennija jolqtu l-aktar nies, iżda notat ukoll miżuri oħra li jolqtu lil ftit, iżda li mistennija jagħmlu differenza. Fost oħrajn l-Independent semmiet l-iskiel primarji ġodda fl-imsida u fil-mellieħa, iżida fl-istipendi għal ċertu korsijiet u żieda ta' aktar mediċini fuq il-formularju tal-Gvern. Bititlu Budget bl-akbar nefqa soċjali fuq il-faċċata, l-Orizzont għażel bosta miżuri soċjali li se jagħmlu differenza tanġibli fil-ħajja tan-nies. Issemmiet l-għajnuna fil-qasam tal-enerġija, fuels, ċereali u alf għall-annimali, iżida lil pensjonanti u Children's Allowance u l-għexieren ta' eluf ta' familji li se jgawdu mit-tisih fil-mekkaniżmu addizzjonali tal-kola. Il-Gazzetta Nazzjonalista Nazzjon imbagħad kienet iżolata fin-negattività għaliex bil-kontra tal-bqija skonta il-budget ma joffrix soluzzjonijiet.